hija inkwitanti li ma jkollniex flus għal proġetti li tant hemm bżonn fis-settur tas-saħħa. Hekk iddikjara il-President tal-MUMN Paul Patch kif innota li l-pressjoni fuq l-isptarijiet qed tkompli tikber minħabba l-fatt li l-popolazzjoni splodiet f'dawn l-aħħar snin, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu snin twal li wissa dwarha. Proġetti bini ta' swali ġodda li għandna bżonn. Binjiet mhux biss fil-health centers u sptar bħal Monte Carmel għandna bżonn ukoll. Trid il-flus għalihom, ovvja. Ġifieri inkwetanti li ma jkollniex flus għal dal-affarijiet għax kulħadd jaf il-popolazzjoni qed tikber u d-demand fuq is-servizz tas-saħħa żdiedu mhux naqsu. Ġifieri nispera li l-budget li ġej ħanajtek ikun hemm flus allokati għal proġetti li tant Malta għandha bżonn. Apparti dak li qal Paul Patch ma' Net News hemm ukoll ix-xhieda ta' diversi persuni li tkellmu magħna dwar is-sitwazzjoni li affaċċjaw dan l-aħħar. Fosthom il-fatt li l-pazjenti fl-emerġenza qed ikollhom jistennew bejn 8 u 10 sigħat sabiex jissejħu għal-vista, nies fuq stretchers oħrajn fil-kuruturi, operazzjonijiet li jitħassru u waiting list li komplew jitwalu. Il-verità hi li proġetti ġodda fis-settur tas-saħħa li hu tant essenzjali spiċċaw qatt ma saru minħabba li l-ftehim li l-Gvern għamel ma' Vices kien wieħed fraudolenti u ma wassal għall-ebda investiment. Anzi wassal biex nisterqu 400 miljun euro mill-but tal-poplu Malti u Awċi. Flus li l-Gvern Malti fl-ebda ħin ma ta' garanzija li se jirkupra hekk kif ftit tal-jemilu l-kumpanija Stewart iddikjarat li fallit.